Senjuri, inselmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li għattu miegħi u mat-tim ta' Ribna sabiex nkunu nistgħu nitkellmu dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu ftit minuti kollox dwar il-famużi ċedoli, l-iskema li kien ħareġ biha l-ex kap nazzjonalista, l-ex kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fejn kienu ukoll mill-stedina lill-individwi privati sabiex ikunu jistgħu jselfu ammont ta' flus li l-Partit Nazzjonalista mbagħad jieħduhom lura b'ammont ta' interessi. Issa jidher li f'Settembru li għadda l-Partit Nazzjonalista jrid jgħaddi dawn l-istess ammonti lil dawn l-istess individwi iżda jidher li diġà hemm problemi fih dan l-istess partit kif ser ikun qed jirrispondi għal dawn l-istess sfidi. Mhux tal-li hekk tal-li kif stajna nisimgħu wkoll riċentament jidher li hemm il-problema u għadha teżisti l-problema tal-awditur. Awditur li skont il-kap nazzjonalista issa l-ex kap nazzjonalista Bernard Grech għaliex nafu li wkoll tefa' ir-reżenja tiegħu Bernard Grech jagħmilha ċara wkoll li il-problema hija li għadhom ma sabux awditur. Ħanħalli f'idejn Owlin dwar dan u iżjed jispjegalkom iżjed fid-dettall. Insegwu flimkien. Il-famużi ċedoli. L-iskema ta' Simon Busuttil fejn individwi setgħu jidħlu fi ftehim privat li jselfu lill-Partit Nazzjonalista 10,000 euro u jingħataw interessi ta' 4%. Dak iż-żmien Busuttil lura fl-2016 kien qal li l-Partit Nazzjonalista fi żmien ftit ta' xhur kien ġabar 3 miljun euro, iżda qatt ma reġa' qal kemm inġabru flus minn din l-iskema. 3 snin ilu, f'April tal-2022, Bernard Grech kien qalek dwar il-famużi ċedoli. Dubju dawk iċ-ċedoli dejjem ħaresna lejhom b'serjetà kbira u b'responsabilità u nibqgħu nonoraw l-obbligi tagħna lejn min fdana bil-flus tiegħu. U lejn min għadu jafdana sal-lum, ġifieri sa ftit ġimgħat ilu, kien hemm min ġiju tagħna ċedoli biex ovvjament ikompli jgħin il-partit. L-iskema da miftuħa ġifieri. Dubju tibqa' miftuħa għaliex Ma dan min jagħti il-flus, ipoġġi l-flus tiegħu f'intrapriża li hija qed nipprova nsib kelma aktar polita ma intrapriża falluta. Għax qed jieħu max. Ejdli. Li max baqa' joħroġ, dawn baqgħu onorati. Bla dubju. Issa f'Settembru li ġej il-Partit Nazzjonalista u obbligat li jgħaddu lura iċ-ċedoli lill-attivisti tiegħu u magħhom l-interessi ta' 4%. Iżda jidher li l-Partit Nazzjonalista għandu problema għax minkejja li kien assigura li l-kull min daħal għalihom dan iċ-ċedoli li ħajjenataw il-flus lura bl-interessi il-koll nafu il-qagħda finanzjarja ħażina illi jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista. FM toqgħod taħseb ftit lanqas awditur ma sabu biex jiffirmalhom u jawditjalhom il-kontijiet finanzjarji tagħhom. Illum 10 snin wara minn din l-iskema ta' ċedoli, is-sitwazzjoni finanzjarja fil-Partit Nazzjonalista ħżienet u x'aktarx li l-PN m'għandux lanqas biex jonora l-ftehim ta' ċedoli. Issa x'se jiġri? Nistennew u naraw. Grazzi lilek Nowlin u grazzi ta' l-informazzjoni fatwali, diretta, konċiża bħal dejjem illi għaddejtinna. Jiena nfakkarkom illi jekk tliftu xi programm jew ieħor tistgħu tidħlu fuq il-paġna ta' Facebook Ribna u hemmhekk issibu dawn l-istess diskussjonijiet, dawn l-istess filmati li nkunu qegħdin inħejju għalikom minn jum mal jum kemm jista' jkun dejjem aġġornati. Għalissa, grazzi u nsellbilkom.